għandna id-dmir illi nkomplu fejn ħalla Karl Guder. Klim il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech f'intervista li saret il-ħadd filgħodu fuq Net Television fejn insista illi il-Partit Nazzjonalista għandu l-obbligu lejn Karl illi jkompli fejn ħallaqu. Bernard Grech semma l-ħafna kwalitajiet sbieħ illi kellu Karl, kwalitajiet illi morru l-bot ukoll mix-xogħol tiegħu fejn kien strumentali f'kull irwol illi kellu. Hekk kif iddiskriva lil Karl bħala bniedem illi dejjem ħadem bisħieħ għal Malta u għal Partit Nazzjonalista fejn ħadem bla limitu sabiex il-Partit Nazzjonalista jikseb riżultat tajjeb fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u dawk tal-Kunsilli Lokali. Karl Guder kien bniedem kbir, kien ħabib, kien ħaddiem, kien politiku għalkemm kien ex-deputat parlamentari, però kien politiku għaliex kien jaħseb ukoll b'mod politiku wkoll, però fuq kollox kellu kwalitajiet li kienu straordinarji. Kien bidem li jaf jader, illi joż, li jħobb, illi jagħti każ verament lill-persuna. Kien jgħix propju l-prinċipju tagħna li npoġġu il-persuna l-ewwel, il-bniedem l-ewwel u qabel kollox. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jfakkar illi Karl Guder kien ħaddam politika li dejjem tpoġġi lil bniedem fiċ-ċentru tagħha illi tagħti servizz lil pajjiżna u l-poplu Malti u Awċi kollu. U għalhekk il-Partit Nazzjonalista se jżomm l-entużjażmu ta' Karl fix-xogħol tiegħu. F'intervista li saret fl-istudio ta' Net Television Bernard Grech fakkar illi anka f'mowtu Karl irnexxielu jaqqat pajjiż kollu warajh. Fejn nirringrazzja lil daw kollha illi wrew is-sapport tagħhom f'dan il-mument diffiċli fosthom lill-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono, il-Prim Ministru Robert Abela, lill-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola, l-Speaker tal-Kamra tad-Deputati Angelo Farrugia, ir-rappreżentanti tal-Korpi Kostitwiti u lil ħafna oħrajn li attendew il-funeral jew li batu messaġġ ta' kondoljanzi. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jtenni illi il-Partit Nazzjonalista huwa dedikat li se jibqa' jżomm din l-għaqda ban wieħed. Mhux faċli meta tkun fil-politika li taraf ma taqbis il-linja li tikkritika u fl-istess ma tkunx qiegħed tobot jew iġġiel min jobot xi ħaġa li kontinwament naraw illi fil-politika minkejja illi ma naqblux noqogħdu attenti li ma nagħtux titli koroħ li xulxin kultant nisbaljaw, kultant nagħmluha wkoll. U allura forsi din hija t-talima wkoll li Karl tina u naħseb illi irnexxielu Karl din jgħixha f'ħajtu mhux biss jemmina ma jgħixha wkoll. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq illi fuq xewqa tal-familja Guder u għax Karl hekk ikun irrid, il-festi tal-indipendenza se jkunu qed isiru festi illi se jinkludu wkoll tribut għal Karl. Karl riedna illi naħdmu li nagħmlu dawn il-festi illi niċċelebraw l-indipendenza ta' pajjiżna, illi nsaħħu l-partit fil-fatt uriet bħala segretarju ġenerali jkompli jsaħħaħ ukoll il-partit biex mhux biss il-partit jimxi l-qudiem ma' pajjiżna u l-poplu jimxu l-qudiem. U għalhekk ġie deċiż wara li anka fimna dan kollu u anka l-ħaddiema fehmu dan kollu illi se nkomplu issa bl-appuntamenti tagħna illi għandna propju fil-ġranet li ġejjin l-erba', il-ħamis u l-ġimgħa propju 18, 19 u 20 ta' Settembru fejn se nkomplu bil-ħidma tagħna politika biss mhux biss għal pajjiżna ma fil-memorja ta' Karl, bis-saħħa ta' Karl u għal Karl. Bernard Grech ħabbar illi se jkunu qed joħorġu dettalji dwar il-festi tal-indipendenza fil-ġranet illi ġejjin.